Fl-isfond tal-kampanja tal-ġnus Magħquda Blue Hearts Campaign u bħala parti mill-ħidma kontinwa tal-Gvern kontra traffikar uman ġiet organizzata diskussjoni li fukat fuq l-importanza li jintlaħqu l-vittmi kollha u ħadd ma jitħalla jaqa' lura. Waqt din id-diskussjoni ġiet deskritta l-ħidma li qed issir mill-Aġenzija Appoġġ li tgħin lill-vittmi b'residenza temporanja u appoġġ psikoloġiku fost oħrajn. Din id-diskussjoni issegwi numru ta' inizjattivi oħra li juru l-impenn tal-Gvern f'dan ir-rigward. Fost dawn ġie mwaqqaf Kumitat ta' Monitoraġġ kontra traffikar tal-bniedem u Kumitat Interministerjali irrappreżentat minn membru mill-Ministeri kollha. Dan ma' diversi kampanji ta' għarfien matul is-sena kollha biex jitwassal dan il-messaġġ. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon tenna li kulħadd għandu dritt ta' għixin sigur u opportunitajiet ta' ħajja aħjar u ħadd m'għandu dritt jimponi jew jikkontrolla il-ħajja ta' xi persuna. L-għaqda biex ngħidlek ta' bejnietna li naħdmu bħala tim wieħed bħala pajjiż, bħala gvern, bħala soċjetà kontra kull tip ta' sfruttament uman hija xi ħaġa li naħdmu fuqha u konferenza bħal tal-lum tagħti dak l-impetus li hemm bżonn mhux biex inżidu l-ħidma tagħna ma forsi biex nikkoordinaw aktar. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg stqarret kif il-ġlieda kontra traffikar tal-bnedmin tirrikjedi l-kollaborazzjoni tal-Ministeri, entitajiet governattivi u msieħba soċjali kollha biex ma jkun hemm l-ebda lok għal sfruttament ta' persuni vulnerabbli minn min jeżerċita poter jew kontroll fuq ħadd ieħor. Diġà kellna numru ta' każijiet illi tresqu l-qorti għal daqstant qed naraw li nkomplu nsaħħu il-ħidma tagħna mhux biss bħala entità waħda iżda numru ta' entitajiet li b'mod kollettiv nistgħu nagħmlu d-differenza. Għal daqstant Malta għal darb'oħra qed tieħu sem attiv f'inizjattiva li hija mmexxija mill-Ġnus Magħquda sabiex inkomplu nipprovdu servizz tajjeb għal vittmi ta' traffikar uman. Min-naħa tiegħu id-Direttur ta' Drittijiet tal-Bniedem Michael Camilleri spjega kif id-Direttorat bħalissa qed jaħdem fuq pjan ta' azzjoni nazzjonali ġdid e kif dak preżenti jiġi fit-tmiemu din is-sena.